Il-Maġistrat ġew mifsud appella għall-introduzzjoni ta' testijiet każwali ta' droga u l-alkoħol għas-sewwieqa fit-toroq ta' pajjiżna. Ir-rakkomandazzjoni saret mill-Maġistrat mifsud fit-tmiem inkjesta maġisterjali dwar ħabta li seħħet f'Ġunju li għadda fl-Isla. L-inċident kien seħħ kif sewwieq ta' mutur ta' 43 sena tilef il-kontroll, ħabbat ma' Bollard u miet fuq il-post. Mill-awtopsja li kienet saritlu r-riżulta li s-sewwieq kellu il-kokaina fis-sistema tiegħu. Il-Maġistrat mifsud wissa li filwaqt li sar xi progress fl-infurzar tar-regolamenti tas-sewqan hemm bżonn ta' infurzar aktar konsistenti u proattiv. Huwa saħaq li d-dixxiplina fit-toroq issalva l-ħajjiet filwaqt li l-abbuż ta' droga u l-alkoħol ikompli jitfa' ħajjiet is-sewwieqa u persuni innoċenti fil-periklu. Ġew mifsud sostna li d-dixxiplina qatt ma qatlet lil ħadd, iżda l-abbuż ta' sostanzi iva, u f'ħafna każijiet il-vittmi ikunu ċittadini innoċenti li jobdu l-liġi. Huwa ħeġġeġ għall-infurzar kontinwu fit-toroq u koordinazzjoni aħjar mill-awtoritajiet responsabbli. Il-Maġistrat hawnhekk irrefera għal dokument tal-2023 minn Doctors for Road Safety, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija u l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Welfare, dokument li fih ġew indirizzati il-perikli tas-sewqan ikkawżati mill-użu ta' droga. Din is-sejħa ġiet wara sensiela ta' inċidenti serji ta' traffiku f'Malta marbuta mal-abbuż tal-alkoħol u id-droga matul l-aħħar ġimgħat.